2 ta' Marzu, Santa Anjeże ta' Praga, reliġjuża, għexet bejn l-1211 u l-1282. Din il-qaddisa kienet il-fundatriċi tal-ewwel monasteru tas-Sorjiet Klarissi il fuq mill-Alpi. Hija twildet fi Praga u kienet bint ir-re Aktar wieħed tal-Bohemja u tar-Reġina Kostanza oħt Andrea II, re tal-Ungerija. Hija kienet prima kuġina ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija. Ta' 3 snin, Anjeże kienet mibgħuta fil-monasteru tas-Sorjiet Ċisterċensi. Ta' 6 snin ittieħdet lura Praga u wara ġiet fdata lis-Sorjiet ta' Dokseni biex tirċievi l-edukazzjoni li kien jixraqilha. Fl-1220, minħabba li kienet imwielda bħala arusa ta' Enriku VII, iben l-Imperatur Federiku II, Anjeże kienet maħuda fil-qorti tad-Duka tal-Awstrija. Billi l-Erusija tħassret hija rritornat Praga fl-1225. Wara riflessjoni matura hija ddeċidiet li tikkonsagra l-verġinità tagħha lill-Alla. Anjeże kienet samat minn xi predikaturi Franġiskani ġo Praga dwar il-ħajja qaddisa skont l-ispirtu ta' San Franġisk u l-Verġni Klara kienet qed tgħix ġo Assisi. Hija nġibdet lejn din il-kwalità ta' ħajja u ddeċidiet li timxi fuq l-eżempju tagħha. Wara li waqfet il-monasteru ta' San Franġisk għas-Sorjiet Foqra jew Damjaniti fl-1234 hija stess naqdet magħhom nhar Pentekoste fil-11 ta' Ġunju tal-1234. Din l-azzjoni tagħha tant qajmet fost il-klassi tal-aristokratiċi ta' żmienha li mijiet ta' tfajliet imxew fuq l-eżempju tagħha u daħlu f'kunvent. Anjeże għaddiet b'kollox 45 sena bħala soru Klarissa u serviet għal żmien qasir bħala badessa fuq it-talba tal-Papa. Santa Klara ta' Assisi kienet tistħajjilha hija nnifisha u għadha teżisti korrispondenza li għaddiet bejn dawn iż-żewġ qaddisin. Flimkien ma' Klara, Anjeże ħadmet biex tinkiseb l-approvazzjoni tar-regola ġdida li hija kienet ħadnet. Santa Anjeże ta' Praga mietet fit-2 ta' Marzu tal-1282 fl-età ta' 71 sena. Ħafna mirakli kienu attribwiti lil din il-prinċepessa badessa. Hija kienet iddikjarata beata mill-Papa Piju IX fl-1874 u ikkanonizzata mill-Papa San Giovanni Pawlu II fil-1988. Il-familjari ta' Anjeże ippruvaw diversi drabi oħra jarsuha ma' xi prinċep jew xi nobbli, imma hi irnexxilha teħles minnhom kull darba. L-aħħar każ kien meta hija kellha ftit inqas minn 30 sena u niesa ridwa tiżżewweġ lill-Imperatur Federiku II. Imma Anjeże appellat lil Papa Grigor IX u insistiet li x-xewqa tagħha kienet li ssir soru Franġiskana. Fl-aħħar Federiku ċeda. M'għandix noħodha b'offiża, qal l-Imperatur, la darba hija ippreferit lis-Sultan tas-Sema milli lili. Dawn li ġejjin huma siltiet mit-tieni ittra li Santa Klara ta' Assisi kitbet lil Santa Anjeże ta' Praga. Jiena nrotħaj lil dak li minn għandu tiġi kull ħaġa tajba u kull don perfett. Ġagbu kapitlu 1 vers 17. Li joġbu jżejnek b'tant ġmiel ta' virtù u riliedek li tiddi b'sinjali l-aktar għoljin ta' perfezzjoni biex la darba insir tixbaħ lill-missier ta' kull perfezzjoni min-naħa tiegħek ikun jixraqlek li ssir perfetta hekk li għajnejh ma jsibu xejn fik li fih xi ħjiel ta' imperfezzjoni. U din hija l-perfezzjoni li għaliha s-Sultan ser jaqdek miegħu fil-amara tat-tieġ tal-ġenna fejn hu qiegħed glorjuż fuq tron tal-kwiekeb
għaliex int stmellejt il-kobor tas-saltna tad-dinja u qist bħala ħaġa ta' bla siwi iż-żwieġ mal-imperatur. Flok dan kollu għall-imħabba tal-faqar imqaddes u fi spiritu ta' umiltà kbira u ta' karità l-aktar imħeġġa għażirt li timxi brida sħiħa fuq il-passi ta' dak li immeritajt li tkun l-arusa tiegħu. Verġni fqira tanna ma' Kristu fqir, qis li hu sar oġġett ta' disprezz u għalhekk int imxi warajh u għall-imħabba tiegħu tarajiex bi kbira li ssir immaqdra f'din id-dinja. O Reġina l-aktar nobli, ħares lejn l-arus tiegħek li sbaħ wieħed fost il-bnedmin, li biex isalvak sar l-aħħar wieħed fost il-bnedmin, immaqdar, imsawwat u midruf ġismu kollu u miet fost leħreġ dbatijiet fuq is-salib. Aħseb fuqu u ikkontemplah u xtieq bħeġġa li ssir tixbħu. Jekk dbati miegħu qatt tifraħ miegħu, jekk tmut miegħu fuq is-salib tan-niket qatt tammar miegħu fil-għamajjar leqqina tal-Qaddisin u ismek ikun miktub fil-ktieb tal-ħajja u jkun imsebbaħ fost il-bnedmin. U għalhekk inti għattiret għall-eternità u għal dejjem ta' dejjem il-glorja tas-sema minflok l-unuri li jgħaddu ta' din id-dinja. Ikollok sem il-ġid li ma jispiċċa qatt minflok il-ġid li jisfa fix-xejn u tgħix għal dejjem ta' dejjem. Talba. O eżempju ta' virtù mill-isbaħ, Verġni glorjuża Santa Anjeże, f'din l-art intażilt li tkun l-arusa tar-re tar-rejiet u tiegħu biss u bħalu wext fil-faqar, issa li tinsab miksija bl-ilbies tal-ferħ u mamra bħala arusa bil-ġojellerija spiritwali li tak is-Sultan qalbini. Interċedi għalina qudiemu biex aħna wkoll nażlu li nitwaħdu miegħu biss l-unika Salvatur tagħna ħalli naslu ingawduh għal dejjem fis-sema. Amen.